Investigazzjoni mill-programm fatwali dwar kif tfajla f'pajjiżna tista' takkwista il-Morning After Pill. Pillola li hija illegali f'Malta imma xorta jeżisti aċċess għaliha. Il-programm ix-xandret intervista ta' tifla ta' 13-il sena li setet akkwistat il-pillola waqt vista għand tabib. Il-Morning After Pill tista' tinġib minn barra minn Malta jew minn fuq l-internet bla problemi ta' xejn. Għalhekk tqum il-mistoqsija jekk il-Morning After Pill għaddiex tibqa' illegali f'pajjiżna jew jekk għandux ikun hemm leġislazzjoni li tirregola l-aċċess għaliha. Fatwali investiga wkoll kif Malta l-unika pilloli li huma regolati huma l-antibiotics. Bekk minn pilloli jista' jsir abbuż li jista' jwassal għal konsegwenzi gravi. Għalkemm kont konxja li dawn il-pilloli ma kinux se risolvu l problema li kelli, xorta kont noħodhom kuljum u ġili aktar minn darba. Irnexxi li naqtaħħom totalment grazzi għad-determinazzjoni li kelli u anke għall-biża li sa ċertu punt dawn il-pilloli kienu qed jagħmlu li ħsara kbira f'saħħti.